Għaddaqs illum ma toħroġ ċara d-differenza fit-twemmin bejn iż-żewġ partiti u bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Dan qaluh il-Ministru Owen Bonnici u l-kandidat Laburista tal-Parlament Ewropew, Jesmond Bonello, waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, b'reazzjoni għad-diskors ta' Bernard Grech li wera biċ-ċar kemm hu politiku ankrat fil-passat. Huma qalu li l-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ b'ton isteriku reġa' konferma li jrid il-politika tal-Partit Nazzjonalista tal-passat. Diskors negattiv nieqes minn kull forma ta' viżjoni għal pajjiż u li kien żbaljat f'diversi stanzi waqt diskorsu. Il-Ministru Bonnici sostna kif dan il-budget tal-2024 tfassal fuq l-idejat tan-nies u jolqot il-faxxi kollha tas-soċjetà b'mod speċjali dawk l-aktar vulnerabbli u fil-klassi medja. Dan fil-waqt li assigura li l-ekonomija ta' pajjiżna tibqa' waħda b'saħħitha u fost l-aqwa fl-Ewropa, għal kontrarju ta' dak li qed jippruvaw ipinġu dawk l-oppożizzjoni. F'mument ta' sfidi kbar jinħolqu wkoll opportunitajiet. U dak li għamilna fil-budget Malta Ġusta u l-inċentivajna il-faxex kollha tas-soċjetà tagħna. Budget bi ħsieb strateġiku li jkompli jġeddet fuq l-10 snin li għaddew fil-waqt li nkomplu noffru l-ġid għall-10 snin li ġejjin. U fakkar ukoll kif minkejja li l-Partit Nazzjonalista uffokat fil-passat jonqos milli jara fid-diversi bidliet u riformi pożittivi li ġab u għadu jġib gvern laburista kemm mill-lat soċjali kif ukoll ekonomiku. Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Jesmond Bonello, spjega kif id-diskors partiġjan tal-kap tal-Oppożizzjoni tal-bieraħ kompla juri l-inkompetenza u l-arroganza li jħaddan il-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li l-politika li tħaddan l-Oppożizzjoni hi waħda li tbiegħet lin-nies u mingħajr ebda viżjoni. U fakkar li dan ħareġ aktar biċ-ċar għax l-Oppożizzjoni laqqas bisħejjiet pre-budget document. Kif tista' tieħu l-Oppożizzjoni bis-serjetà? Meta s-sena l-oħra lejliet il-budget għamlu pre-budget document minn żbalji, tant li l-esperti u l-medja kienu deskrivewh bħala mess. U din is-sena biex ma jagħmlux l-istess taffiġa, ma għamlu xejn. Anzi, biex nkun korrett, għamlu ftit slides li lanqas id-deputati ewlenin tagħhom ma kienu kapaċi jifhmu. Aħseb wara kif jispjegawhom u jfhmuhom lin-nies. Iż-żewġ kelliema qalu li l-Gvern Laburista se jibqa' jkun tarka l-poplu Malti wawċi, jibqa' jaġixxi dwar ir-realtajiet tan-nies b'miżuri u deċiżjonijiet konkreti. Il-politika tal-inċentiv minflok il-politika tal-awsterità. Għalhekk, il-budget tas-sena d-dieħla mela lin-nies u lin-negozji bil-fiduċja biex jibqgħu jimirħu l-qudiem fis-soċjetà.